Il-ground tal-futbol f'San Ġwan, spazju li għal snin twal serva bħala punt tal-aqal tfal, żgħażagħ u residenti tal-lokal, issa jinsab fil-qalba ta' pjan ambizzjuż ta' modernizzazzjoni li għandu jtejjeb sostanzjalment il-kwalità tal-faċilitajiet sportivi fiż-żona. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima ta' d-dettalji tal-proġett li huwa maħsub biex jitrasforma l-ground f'ambjent aktar modern, sigur u aċċessibbli għal kulħadd. Dan l-ispazju li jinsab viċin skola primarja għandu importanza partikolari mhux biss għall-attività sportiva iżda wkoll għall-iżvilupp soċjali u edukattiv ta' tfal li jużaw kuljum. Il-proġett se jkopri medda ta' madwar 1500 metru kwadru u jinkludi diversi interventi infrastrutturali. Fost dawn hemm it-tibdil tal-ilquħ perimetrali biex tissaħħaħ is-sigurtà tal-faċilità kif ukoll anke l-installazzjoni tat-terf sintetiku ġdid. In-nursery għandha rwol ċentrali f'dik li hija l-komunità ta' San Ġwan, fejn matul il-ġimgħa naraw propju it-tfal tal-iskola illi jagħmlu użu mill-faċilitajiet sportivi tan-nursery kif ukoll naraw ħidma kontinwa anke mal-Kunsill Lokali u diversi entitajiet li jaqgħu fih dan il-Ministeru. Wara aktar kmieni rajna investiment dak li għandu x'jaqsam bħala id-dawl, issa ħa naraw investimenti ieħor ulterjuri fejn jinbidel il-fencing, fejn jinbidel anke il-wiċċ sintetiku li fuqu jilagħbu it-tfal kif ukoll ikollok numru ta' faċilitajiet oħra. Il-viżjoni wara dawn l-investimenti tmur lil hinn minn infrastruttura aħjar, hekk kif din hija parti minn strateġija nazzjonali li tfittex li tħeġġeġ aktar partiċipazzjoni fl-isport filwaqt li tippromovi valuri bħal dixxilpina, rispett u saħħa fiżika. Minn barra l-investiment fl-infrastruttura qed issir ukoll enfasi fuq l-edukazzjoni u l-integrità fl-isport. L-Awtorità għall-Integrità fl-Isport Malti, l-AIMS, se tirrikonixxi l-importanza tal-governanza tajba waqt is-serata annwali tal-isportivi Ġwanniżi organizzata mill-Kunsill Lokali tal-lokalità. Dan huwa pass importanti lejn żvilupp aktar professjonali tat-timijiet u tal-plejers, b'enfasi fuq prestazzjoni titjib tekniku. Proġetti simili huma diġà ppjanati għal lokalitajiet oħra fosthom il-Fgura, Ħaddingli, Ħalkirkop u Santa Luċija, fejn bħalissa għaddejjin il-proċessi relatati mal-akkwist pubbliku.